F'Jannar tal-2010 kien sar rapport mal-Pulizija kontra Cyrus Engerer dwar ċirkolazzjoni ta' ritratti kompromettenti tal-ex partner tiegħu u sa xarejn wara il-Pulizija kienet lestiet ir-rapport tagħha dwar dan il-każ. L-inkjesta qalet li l-Pulizija iżda ma writ l-ebda għaġla partikolari biex tikkomunika ma' Cyrus Engerer, tant li l-ewwel kuntatt miegħu dan biex sar 15-il xahar. L-inkjesta rrimarkat ukoll kif il-Pulizija ppreżentat iċ-ċitazzjoni fil-qorti kontra Engerer 10 ijiem wara li dan irriżenja mill-Partit Nazzjonalista u ingħaqad mal-Partit Laburista. L-inkjesta tgħid li d-dewmien biex ġiet ippreżentata ċitazzjoni mhux ġustifikat u żżid li r-riżenja ta' Engerer mill-Partit Nazzjonalista kienet ir-raġuni li minħabba fiha l-Pulizija mbagħad għaġlet biex tippreżenta ċitazzjoni wara li kienet ilha tkaxkar saqajja. L-inkjesta investigat ukoll telefonata li l-kap tas-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru Edgar Gallia Kurmi għamel lill-Kummissarju tal-Pulizija wara li l-istess Gallia Kurmi iltaqa' fl-imdina ma' Cyrus Engerer. Engerer kien tkellem ma' Gallia Kurmi dwar l-arrest ta' missieru brabta ma' possess ta' droga, iżda fl-inkjesta saħaq li huwa qatt ma talab il-Gallia Kurmi biex ikellem lill-Kummissarju għaliex li rid biss kien li wassal messaġġ lill-Partit Nazzjonalista. U dan wara li l-avukat ta' missieru kien qalilhom biex jistennew affarijiet bħal dawn wara li wassieħeb mal-Partit Laburista. Ir-riżulta li dak il-ħin Gallia Kurmi ċempel il-Kummissarju u talbu biex ikellem lil dan l-avukat. Il-Kummissarju qal li m'għamilx dak li qallu l-kap tas-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru u l-inkjesta qablet ma' din id-deċiżjoni għaliex qalet li l-Pulizija trid tiġġustifika l-operat tagħha bil-provi fil-qorti u mhux mal-avukati tal-akkużati. Aktar ilmenti minn diversi residenti dwar l-istat ħażin tat trasport pubbliku f'pajjiżna. Fl-aħħar jiem aktar persuni resqu l-ilmenti tagħhom ma' One News dwar id-dewmien eżaġerat biex jaslu x-xogħol jew l-iskola. Mara li tkellmet ma' One News inkwetata għaliex minħabba s-servizz ħażin tal-Arriva mis-Siġġiewi, fl-aħħar jiem ir-raġel tagħha wasal tard tax-xogħol fejn anke kien meddet mis-superjuri tiegħu. Mela jitlaq fis-sitta neqsin kwarta filgħodu biex jilħaq tas-6 jasal ix-xogħol fl-10 l-bieraħ. Ma jistax ikun jasal 3 sigħat tard il-lokalità ħalfar u jibda fis-7. Dana fuq ix-xogħol miegħdet ukoll għax qed jasal tard kuljum, plus li hu miegħdet qed jinqatalu anke kull xahar il-flus mill-paga. Anke studenti għadhom qed isibu diffikultajiet biex jaslu fil-ħin għal-lezzjonijiet. Studenta miż-Żejtun qalet il-One News li kellha taqla lill-ġenituri tagħha biex waslet l-iskola fil-ħin. Jiena ħriġt il-venda nistenna tal-linja fis-7:30 ta' filgħodu fejn kienet il-venda l-qaddima taż-Żejtun. Saru 8:30 u tal-linja laqqas waħda m'għaddiet. U mbagħad kelli nċempel il-ġenituri tiegħi biex jiġu jwasslu lili u l-ħbieb tiegħi għax fid-disa kellna nibdew. Spiċċajt fil-11:30 mill-iskola u dob nistenna biex naqbad tal-linja sija oħra u laqas lejtu it-tuwan owġiet. Waħda minn kull 8 nisa jiżviluppa l-kanċer tas-sider. Dwar dan il-Breast Care Support Group organizza taħdit annwali li trattat il-kanċer tas-sider avvanzat. Minkejja l-kuxjenza dejjem tiżdied 20 sa 30% tan-nisa Maltin jieħdu azzjoni meta l-kanċer ikun diġà fi stat avvanzat. Madankollu fuq perjodu ta' 10 snin il-persentaġġ ta' nisa li laħqu l-kanċer fil-bidu tiegħu matul is-sena 2010 żdied. Għalkemm il-kanċer tas-sider huwa l-aktar komuni fin-nisa, dan jista' jaffettwa wkoll l-irġiel. Preżenti għall-lecture annwali kien hemm Mart il-mexxej Laburista Michel Muscat li appellat lin-nisa partikolarment it-tfajliet żgħar biex ma jibżgħux jiċċekkjaw lilhom infushom. L-għaqda tal-istudenti tal-liġi flimkien mal-lecturer tal-liġi tal-familja Ruth Farrugia organizzaw diskussjoni pubblika dwar il-liġi tad-divorzju. Waqt id-diskussjoni sar magħruf li sa issa daħlu 33 talba l-separazzjoni u talba waħda l-medjazzjoni. Id-deputat Laburista Owen Bonnici qal li din kienet liġi storika għaliex kienet l-ewwel waħda mmexxija mill-Kamra tar-Rappreżentanti b'mod indipendenti għall-aħħar mill-Eżekuttiv. Owen Bonnici appella l-diskussjoni dwar kif għandha tissaħħaħ il-familja issa li d-divorzju kien introdott, inkluż minn dawk il-persuni li opponew id-dħul tad-divorzju. U fl-aħħar nett il-Parlament Slovak ratifika l-pjan biex jitwaqqaf fond bilal li tiġi salvata l-munita euro. Ir-ratifika seħet jumejn biss wara li l-membri parlamentari rrifjutawha. Il-Parlament Slovak ratifika l-pjan b'114 il-vot għal 30 jumejn biss wara li l-ewwel vot m'għaddiex u wassal biex jaqal gvern. Sa dan it-tant numru ta' banek Ewropej tilfu l-credit rating tagħhom minkejja l-wiegħda ta' mexxejja Ewropej li jagħmlu ħliethom kollha biex il-banek Ewropej ikollhom kapital biżżejjed. Fl-aħħar sigħat l-Aġenzija
Fitch niżlet il-credit ratings ta' diversi banek Ewropej fosthom Lloyds, Royal Bank of Scotland u l-Bank Svizzeru UBS. Il-kriżi ekonomika fl-Ewropa laqtet ukoll Spanja bl-Aġenzija Standard & Poor's tniżżel il-credit rating ta' Spanja minn AA għal AA-.